Fil-ġurnata fej pajjiżna qed ifakkar loti tal-George Cross il-Maltin, bosta ġew hawnhekk biex jerġgħu jgħixu l-galanterija ta' missirijietna. Dan hekk kif il-Forti Sant'Irmu l-Mużew Nazzjonali tal-Gwerra fetħu l-bibien tagħhom b'xejn għall-pubbliku. L-eluf li żaru l-forti kellhom l-opportunità li jaraw il-wirja inawgurata riċentament dwar il-familja ta' artisti Schranz. Dan fil-waqt li kien hemm wirja oħra ta' dokumenti tat-tieni gwerra dinjija. Ittella wkoll suq Malti għall-artiġjanat mal-btieħi ta' Sant'Irmu. Il-pubbliku preżenti matul il-ġurnata wkoll kellu l-opportunità li jgħix b'mod ħaj epoki differenti f'pajjiżna permezz ta' reenactments minn ta' gruppi fosthom In-Gwardja, Show of Arms, Leġġo X u Battlefront. Il-manager tas-servizzi tal-viżitaturi tal-Heritage Malta, Rachel Caruana, għaltinna kif bosta Maltin u turisti ma jitilfux opportunitajiet bħal dawn. In-nies qed jirrikordu ħafna, infatti llum l-Open Day ta' Sant'Irmu kellna konkorrenza tajba ħafna, sa nofsinhar kellna kważi il fuq minn 2000 viżitatur li żaru dan il-post. Il-viżitaturi setgħu wkoll igawdu l-veduta pittoreska ta' żewġ portijiet li jdawru din il-forti, il-Port il-Kbir u l-Port ta' Marsa Mxett. Dan fil-waqt l-arkitettura tal-kavallieri u s-sena li bija nbnew il-forti tista' titgawda bl-aqwa mod wara li l-forti ġie rrestawrat fl-2015 wara snin ta' negliġenza.